Good but could be better. Dan kien it-titlu magħżul għar-rapport tal-Ombudsman tal-Edukazzjoni Charles Farrugia dwar l-arranġamenti speċjali li għandha l-Matsek għall-istudenti b'diżabilità relatata mat-tagħlim, b'mod partikolari d-diżleksja, l-ADHD u l-awtismu. Il-figuri miġbura mill-Ombudsman tar-riżultati li kisbu l-kandidati fis-sessjonijiet tal-eżamijiet bejn 2014 u l-2016 urew xejra konsistenti. Ir-rata ta' suċċess tal-istudenti li għandhom diżabilità relatata mat-tagħlim hija inqas minn nofs ta' studenti oħra. Ħarsa lejn it-tliet suġġetti ewlenin, il-Malti, l-Ingliż u l-Matematika, turi kif flow level tal-Matematika għaddew 54% tal-istudenti, iżda mill-istudenti bid-diżleksja, ADHD u awtiżmu għaddew biss 24%. Fl-Ingliż minn dawn l-istudenti ġabu minn marka 1 sa 5 31%, fil-waqt il-rata titla għal 63% fost studenti mingħajr diffikultajiet. L-ikbar distak kien fis-suġġett tal-Malti, fejn fil-waqt li r-rata ta' studenti li ġabu marka 5 u aħjar kienet ta' 66%, għall-istudenti b'diżabilità relatata mat-tagħlim il-persentaġġ jinżel għal kważi 29%. L-istudju tal-Ombudsman wera kif studenti li għandhom l-ADHD morru aħjar fl-Ingliż, iżda jbatu fil-Malti. Dak bid-dislexja jmur relattivament ħażin fil-Malti u l-Ingliż, ġeneralment minħabba diffikultajiet fl-ortografija, iżda l-istudenti bl-awtiżmu ma kienx hemm xejra konsistenti. Ir-rapport tal-Ombudsman jgħid li l-ġenituri jridu li ulidhom ikunu stmati l-istess. Forsi hemm affarijiet li jkunu ta' għajnuna iktar l-tfal tagħhom biex u meħdu to be on a level playing ground. U espressjoni li kemm il-darba għalu għal-ġenituri kienet li aħna nixtiequ li t-tfal tagħna jiġu rikonoxxuti as different but equal. U naħseb dik hija espressjoni tajba ħafna li huma differenti imma għandhom ikollhom l-istess chances biex jieħdlu l-università daqs studenti oħrajn. Fir-rapport tiegħu l-Ombudsman tal-Edukazzjoni għamel ta' suġġerimenti uħud żgħar bħal li l-invigilators jingħataw taħriġ apposta u l-karti tal-eżami ta' dawn l-istudenti ma tkunx tleq u tkun b'tipa ikbar. Suġġerimenti oħra huma iktar radikali. Jiena naħseb li wieħed irid jara sewwa l-użu tal-computers waqt l-eżamijiet u l-oħra hija fil-istruttura tal-eżamijiet, ta' ċertu eżamijiet jekk qegħdin jeħlu ħafna studenti minnhom hemm xi ħaġa ħażina. Eżempju li tidħol iktar il-kultura ta' sessjar regolari li kontribwixxi għal marka finali, eżamijiet multiple choice u iktar eżamijiet orali. Farrugia kellu kliem ibes għal Matsek li ma jridux jilqgħu s-suġġeriment tal-ġenituri li l-ortografija fil-lingwi ma jkollix daqshekk importanza fil-marka finali. Fi konklużjonijiet tiegħu l-Ombudsman tal-Edukazzjoni stqar li minkejja lil Matsek u l-Kumitat fl-Università jgħinu li dawn l-istudenti jkunu suċċess iridu jkunu iktar flessibbli u liberali.